Il-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista beda l-proċess li fih japprova l-kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li se ssir is-sena d-dieħla. Dan hekk kif approva l-kandidatura ta' Peter Agius li bekk jingħaqad mal-MPs Roberta Metsola u David Casa li huma awtomatikament kandidati għal din l-elezzjoni skont l-istatut tal-Partit Nazzjonalista. Roberta Metsola llum isservi fl-irwol ta' President tal-Parlament Ewropew u ilha tħaddan dan l-irwol il-fuq minn sena. Hija saret l-isar deputat parlamentari Ewropew li qatt okkupat l-irwol ta' President. David Casa min-naħa tiegħu li okkupa l-irwol ta' membru parlamentari Ewropew mill-2004 bil-ħidma tiegħu tiffoka fuq id-drittijiet soċjali, il-rule of law u l-fundi relatati mal-bidla fil-klima. Peter Agius jaħdem għal-Parlament Ewropew fejn ħadem ukoll bħala kap tal-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta u bħala membru fil-Kabinett tal-President Antonio Tajani. L-elezzjonijiet għal membri parlamentari Ewropej għandhom isiru s-sena d-dieħla u fl-istess jum f'Malta se tkun qed issir l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali.